Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħu tinixxiqilkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum 23 ta' April il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San George Martri. San George twieled x-16 fil-Kappadoċja għas-sena 280. F'Żożitu ngħaqad mal-militar Ruman, però mbagħad wara li fis-sena 303 l-Imperatur Dioklezjanu reġa' bi ħruxija kbira beda jippersegwita l-insara u ċaħad l-bies militari tiegħu u xekk u sar nisrani u ta' xhieda tal-fidi tiegħu anke quddiem l-Imperatur innifsu. Li minħabba fekk huwa sofra il-martirju. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Qaddis Kbir San George li d-devozzjoni tiegħu hija antika ħafna fil-Knisja kemm fil-Lvant u kemm fil-Punent. Nitolbu biex hekk li qegħdin fi żmien il-Għid kemm sabiħa festa ta' Qaddis Martri fi żmien il-Għid eżisħuti għaliex kieku l-martir ċarġtu demmhom għal xi ħadd li huwa mejjed li huwa personaġġ tal-istorja passata kienet tkun ġennata. Il-fatt li l-martri ċarġtu demmhom hija l-akbar testimonjanza ta' fidi fil-qawmien ta' Ġesu qajjem mill-mewt. Għalhekk jew nitolbu biex hekk id-demm tal-martri li huwa xhieda tal-qawwa ta' Ġesu li tirbaħ anke fuq il-mewt, anke d-batija u l-mewt u x'hekk meta wieħed jaċċettom u x'hekk bħala parti mill-mixja tal-ħajja jaqgħadhom ma' Ġesu isiru grazzja kbira minn Alla eżisħuti. U dawn il-martri sofrew mewt inġusta, però huma batew ma' Ġesu fil-passjoni tiegħu biex hekk miegħu huma wkoll issa qegħdin fil-glorja u lilna juruna li aħna wkoll wara l-mixja tagħna ta' din il-ħajja, wara s-slalib ta' din il-ħajja, wara l-mewt li kull wieħed u waħda minna jrid jgħaddi minnha għad ukoll jekk ngħixu ma' Kristu, jekk immutu ma' Kristu miegħu ngħixu għal dejjem. Ejju għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej. Int is-sliem tagħna Mulej ħniena. Int il-ħarruf tagħna tal-Għid, Kristu ħniena. Int il-ħajja tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna l-mejtin kollha tal-familji Żammit u ta' Bone. Nitolbu infaħruk Mulej għal kobor tas-seta tiegħek u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex aħna bnedmin dgħajfa ikollna dejjem il-għajnuna f'waqta ta' San George li fil-martirju tiegħu sar jixbaħ lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-anġlu tal-Mulej qal lil Filippu:
Mur u waqbad it-triq li tieħu lejn nofsinhar minn Ġerusalemm għal Gaza, din hi fid-deżert. Filippu qam u telaq, huwa sejjer jara raġel mill-Etjopja, Ewnuku, uffiċjal għoli ta' Kandaċi, sultana tal-Etjopja, li kien jieħu ħsieb it-teżori kollha tagħha. Dan kien ġie Ġerusalemm biex jagħti qima lill-Alla. Huwa sejjer lura kif kien bil-qiegħda fuq il-karru tiegħu kien qiegħed jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajja. Imbagħad l-Ispirtu qal lil Filippu, mur, ersaq ma' ġenb il-karru. Filippu mar jaġġel lejn ir-raġel. Kif semgħu jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajja staqsih. Dan li qiegħed taqra qiegħed tifhmu. Dak wieġbu, kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jurinix. Imbagħad stieden lil Filippu biex jitla' bil-qiegħda ħdeh. Is-silta tal-Iskrittura li kien qiegħed jaqra kienet din. Bħal naġa meħuda għal qatla u bħal ħaruf sieket quddiem min iġizzu, hekk hu ma fetaħx fommu, għaksuh u kien imċaħħad mill-ġustizzja. Min qatt jista' jirrakkonta fuq nislu għax neħħewlu ħajtu minn fuq din l-art. Mela qal Ewnuku lil Filippu, għajdli nitolbok, għal min qiegħed jgħid dan il-profeta, għalih innifsu jew għal xi ħadd ieħor. Imbagħad Filippu fetaħ fommu u beda minn din is-silta tal-Iskrittura jxandarlu l-Evanġelju ta' Ġesu. Huma sejrin għalhom it-triq waslu f'post fejn kien hemm l-ilma u l-Ewnuku qal, ara hawn l-ilma, x'qiegħed iżommni li ma nitgħammitx. Imbagħad ordna li jwaqfu l-karru, niżlu t-tnejn fl-ilma u Filippu u dan għamdu. Malli telgħu mill-ilma l-Ispirtu tal-Mulej ħataf lil Filippu. L-Ewnuku ma raħx iktar u baqa' sejjer fit-triqtu kollu ferħan. Filippu sab ruħu f'ażotu. Huwa għaddej minn dawn l-inħawi kien ixandar l-Evanġelju f'kull belt sakemm wasal Ċesarija. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Birku popli lill-Alla tagħna, semmu il-għana tat-tifħir tiegħu u li jżommna fost il-ħajjin u ma jħallix riġlejna jotru. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Lilu sejjaħ fommi, tifħiru kien fuq il-sini. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbierak Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jinu il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-Mulej, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies, ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missier li batni ma jiġbdux lejja u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-Missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qattra lill-Missier ħlief dak li hu minn Alla. U dan li ra lill-Missier. Tassew, tassew ngħidilkom, min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jinu l-ħobs il-ħaj, missirijietkom
kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan l-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jien hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Waħda mill-iktar kwalitajiet li għandu l-bniedem li hija essenzjali, ġifieri ma tistax timmaġina l-bniedem mingħajrha, hija l-libertà. Alla ħalaqna liberi biex inkunu responsabbli tagħna nfusna mhux hekk? Mela Alla ħalaq il-bniedem ħalqu xbija tiegħu minkejja li hu kreatura limitata, ħalqu xbija tiegħu taħt il-libertà. Il-libertà tiddependi hekk minn l-għarfien tal-verità biex inkun nista' nagħżel. Jiena rrid inkun naf u hekk jekk jiena għandi qudiemi fiex kun naħsbu soft drink walla ħares qattu velenu nixorbu joqtolni. Allura għax ma nafx il-verità jien ma għamilx għażla tajba. Allura il-libertà biex jiena nużaha tajjeb tiddependi mill-għarfien tal-verità. U dan jiswa ħafna wkoll fil-ħajja spiritwali tagħna. U hekk jew fil-ħajja tagħna ta' bnedmejn, jiġifieri kemm aħna l-bnedmin nagħmlu deċiżjonijiet kultant żbaljati propju għaliex ma jkollniex l-għarfien tal-verità. Hawnhekk jidħol il-kelma tal-leżuti. Il-kelma tal-li il-verità rivelata lilna minn Alla, kemm rridu nqogħdu attenti li għax aħna tant aħna bombardjati b'messaġġi u fuq il-Facebook u fuq it-television u fuq ma nafx u hekk. Il-ħin kollu messaġġi, il-ħin kollu ngħid hawnhekk naqbel, hawnhekk ma naqbilx, hawnhekk joġobni, hawnhekk ma joġobnejx. Li faċli il-kelma Alla ħares qatt impoġġuha fuq dak l-istess livell. Tispiċċa l-kelma Alla fejn toġobni u fejn ma toġobnejx u fejn naċċettaw fejn ma naċċettajiex u xi żball kbir nkunu nagħmlu għax il-kelma hija l-kelma tal-verità. Rridu naċċettawha kif inhi u kif inimalma lilna mill-Knisja. Eżis ħuti. Allura biex aħna ngħixu il-libertà tagħna mingħajr ma nispiċċaw il-libertà x'il-libertà hija ovvjament bħal arma bħal biċċa għodda, ħanejdela biċċa għodda li jien nista' nuża tajjeb għal ġittijaj u tal-oħrajn u għalhekk tajjeli Alla biex nimbena jien bħala persuna u biex ngħin l-oħrajn, per l-aħħar se nista' nuża ħażin. Kemm bnedmin jużaw il-libertà tagħhom biex ikissru lill-oħrajn u żgur lilhom infushom ukoll. Jekk il-libertà nuża ħażin nista' nagħmel ħsara l-oħrajn x'aktarx nagħmel, imma żgur nagħmel ħsara lili nnifsi jekk nuża ħażin il-libertà. U għalhekk l-importanza li nkunu nafuha l-kelma tal-leżis ħuti ta'. Però notaw ftit l-ewwel qari tal-lum Filippu. X'qalilna l-Evanġelju din huwa l-Apostlu Filippu, mur aqbar tit-triq li tieħu lejn in-nofsinhar minn Ġerusalemm għal Gaza, però fil-bidu l-anġu tal-mulej qal lil Filippu. Allura Filippu ma kienx liberu, imbagħad ikompli jisu l-anġlu kważi qiegħed imexxi pass lil Filippu fit-triq u x'hekk fit-triq li kważi tgħid il-libertà ta' Filippu fejni. Mela l-Apostlu Filippu kien liberu jew le? L-Apostlu Filippu kien liberu 100%. Eżis ħuti. Mela aħna għandna l-libertà tagħna li kif għedna hija xi ħaġa sabiħa immens per nistgħu nużawha ħażin. Meta nindunaw kemm iħobbna Alla. Meta ninnutaw li Alla daqsu ħadd ma jafna u daqsu ħadd ma jħobbna, jiena bil-mod il-mod nibda ninduna li l-aqwa mod li bih jien nista' nuża l-libertà tiegħi huwa billi u x'hekk inħalli l-Alla jurini l-verità u bil-mod il-mod ir-rida tiegħi tibda ssejr dak li jrid Alla minni. Mela jiena nibda ninduna li l-aqwa ħaġa u l-aqwa mod li bih nuża l-libertà hija li nwettaq ir-rieda ta' Alla f'ħajti. Dak l-aqwa mod. Għax meta nuża l-libertà tiegħi waħdi nista' nagħmel ħafna żbalji. Bejn għax ma nafx il-verità dejjem u bejn għax ta' bnedmin aħna mobbi jinbidnu b'tagħna ġieli nagħmlu deċiżjonijiet ħżiena
għad li nkun nafu xi ħaġa ħażina nagħmluha, u għad li nkun nafu xi ħaġa tajba ma nagħmluhiex ta' bnedmin li aħna. U allura jien nibda nintebaħ eżis ħuti ta' bniedem, hekk il-bniedem ta' fidi jibda jintebaħ li l-aqwa ħaġa f'ħajtu li jaraf x'inhi r-rieda tal-Alla li hu wettaq. U bil-mod il-Alla tibda tgħidlu mulej ħu rriedni ta' ħajti jent. Iktar ma tieħu rriedni ta' ħajti jent, jien iktar nkun fi żgur. Iktar ninduna li qed nuża l-libertà tiegħi tajjeb. Dan ġalu Filippu, tant taraf kemm rida tal-Alla kienet l-aqwa ġitalih li kważi qisu Alla ħar rriedni ta' ħajtu f'idejh. Imma għax Filippu hekk irid, Filippu jrid jagħmel ir-rida tal-Alla dejjem. U n-nisrani veru daku. In-nisrani ta' veru huwa dak il-bniedem li kif kien jgħid San George Preka kellu talba tant sabiħa li nħeġġiġha lil kulħadd. Kienu dur lejn Alla u taf xejdlu? Mulej dak li inti trid jien irrid. U dak li inti ma tridx jien ma rridx. Għax anke jekk ma nifhimx, naf li dak li inti trid huwa ta' ġitali jew għall-oħrajn. U dak li inti ma tridx anke jekk ma nifhimx huwa ta' ħsara lija u ta' ħsara l-oħrajn. Dik hija u xek. U dan jieħodna wkoll għall-Vanġelu tant sabiħ li qegħdin naqraw bħalissa, inna mill-ġimgħa tal-ġimgħa l-oħra naqraw il-kapitlu 6 tal-Evanġelju skont San Ġwan. Minna l-ottava tal-għid, u xek, il-kelma tal-Alla l-Vanġeli mod speċjali juruna li Ġesu Alla magħmul bniedem u allura l-mewt ma kellix seta' fuqu, għad li bata u miet il-mewt tas-salib għalina u jqum il-mewt u jirbaħ fuq il-ħażen fuq il-mewt u fuq id-dnub għalija u għalejk eżżħuti. Dik l-ewwel ġimgħa. Imbagħad l-ewwel parti tat-tieni ġimgħa ta' wara l-għid biex niftehmu, u xek it-tieni ġimgħa tal-għid, l-ewwel parti tagħha kienet konċentrata fuq il-Magħmudija, d-diskors sabiħ li Ġesu jagħmel lil Nikodemu. Għaliex għax il-Magħmudija kien il-mument li fih il-ħajja tiegħu ta' Ġesu saru ħaġa waħda. Wara dejk, wara l-Magħmudija, bdejna dan il-kapitlu tant sabiħ, kapitlu 6 skont l-Evanġelju skont San Ġwan, li jitratta l-Ewkaristija. Dik il-ħajja li rċevejna fil-Magħmudija, aħna sirna u li talla fil-Magħmudija, tilħaq il-milja tagħha fl-Ewkaristija eżisħuti. U nħeġġixkom hekk sibu ħin naqbdu dal-kapitlu 6 tal-Evanġelju skont San Ġwan u mhux taqrawh, immeditaw, ħaqrah ftit ftejt u ħalli l-Alla jkellmek. Huwa kapitlu sabiħ immens. Li Ġesu u xekk jitlaq mill-miraklu ta' tkattir tal-ħobs, imbagħad li l-poplu jibda jurieħ li mhux biżżejjed li jkollok zaqqek mimlija. Mhux biżżejjed li jkollok il-bwiet mimlija. Ma tgħix ħajja bis-sens jekk ikollok biżżejjed xtiekol u jkollok anke żejjed xtiekol u jkollok flus kemm trid. Xorta qalbek tibqa' vojta, ħajtek tibqa' ħajja bla sens u tibqa' ma tafx għalfejn qed tgħix. Għax is-sens tal-ħajja nsibuh biss f'Alla. U dan Ġesu għalhekk jgħidilna, u xek dal-kelmiet tant sbieħ u tant qawwija, jiena hu il-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu, mena li kelli jimlażaqna mhux biżżejjed. Dan il-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena hu il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Walek ngħid lilek u ngħid lili. Int qed tgħix ħajja bis-sens. Ġieli tesperjenza l-qalbek vojta. Ġieli tistaqsilek nifsek x'qed ngħix nagħmel, x'sens fija din il-ħajja. Tafu x'ifisser? In-natura tiegħek, il-qalb tiegħek, il-moħħ tiegħek mingħajr ma tinduna ikunu qegħdin jixxenqu għal Alla. Ikunu qegħdin jixxenqu għal Alla. L-bniedem mingħajr Alla jgħix ħajja bla sens. Araw kemm nies sinjuri u famużi juruna li mhumiex kuntenti sfortunatament. Tafu għaliex u x'hemm sitwazzjoni għar. Meta int ikollok kull ma trid ta' din id-dinja. Eżis ħuti. U xorta tħossok vojt. Sewwa għaliex. Ekku, għax il-bniedem l-affarijiet ta' din id-dinja mhumiex biżżejjed għalih, aħna għandna bżonn il-Alla. Santu Wistin jgħid dik is-sentenza sabiħa mulej intħlaqtna għalejk u qalbna ma tistrieħx qabel ma tistrieħ fejk. Ejjew għalhekk eżis ħuti. Nħobbuha l-Ewkaristija. Nixtiequha l-Ewkaristija. Inħeġġixkom kemm jista' jkun min jista' jkun preżenti fil-Knisja. Ovvjament nhar ta' Ħadd, ma min jista' anke fost il-ġimgħa biex aħna
nieħdu sehem fija l-Ewkaristija, mhux nisimgħuha biss, nieħdu sehem fija, nirċievu lil Ġesu ġewwa qalbna. Din l-ikbar grazzja li Alla jagħtina mhix ċajta. Li jiena bniedem midna, bniedem dajjef, bniedem nisbalja kuljum, Alla jistedinni biex isir ħaġa waħda miegħi. Xi grazzja kbira żisħutej. Ta' dawn il-mulejn nidulu grazzi minn qalbna llum il-ħamejs, il-jum li fih Ġesu waqqaf l-Ewkaristija nidulu grazzi minn qalbna u nitolbuh ta' bil-ħaq inissel fina mħabba vera, devozzjoni vera lejn Ġesu Ewkaristija biex hekk Ġesu Ewkaristija jkun ta' bil-ħaq il-ħobs li jmantni il-ħajja tagħna. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Aħna nifirħu llum fil-mulej fl-imkien ma' San Ġorġ għax il-mulej jażlu b'wirt tiegħu ħalli bix-xhieda tal-martirju tiegħu jagħtih ġieħu glorja, nitolbu l-Alla l-grazzja li nibqgħu dejjem fidilej lejh biex niksbu ħlas kbir fis-smawiet. Fġieħ San Ġorġ li brida sħiħa għażel il-mewt biex jagħti xhieda tal-fidi quddiem id-dinja wettaq il-Knisja fil-fidi li hija x-xandar fid-dinja nitolbu. Fġieħ San Ġorġ li ħasel il-biesu fid-demm tal-ħaruf sejjaħ lill-bnedmin kollha ta' rida tajba ħajjitilgħu fuq il-għolja mqazza tiegħek u jidħlu magħna għal festa tat-tieġ tal-ħaruf nitolbu. Fġieħ San Ġorġ li stqarri l-fidi tiegħu fejk sat-tixrejt tad-demm wettaq bil-grazzja tiegħek lil dawk kollha li qed isofru tiġrejb minħabba fl-isem qaddis tiegħek nitolbu. Fġieħ San Ġorġ li daħal fil-glorja tas-sema bil-palma tal-martirju fideh, daħħal fis-saltna ta' dejjem lil qaddejja tiegħek ħutna li għalihom qed noffru da' s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna l-mejtin kollha nitolbu. Fġieħ San Ġorġ li refa s-salib tal-martirju tiegħu u hekk kiseb il-ħajja ta' dejjem għenna nimxu fit-triq li twassalna għandek mobbijin bis-salib tagħna nitolbu. Inkomplu nitolbu għal paċi fid-dinja u għal Papa fit-tmiem tal-vjaġġ tiegħu issa li qiegħed jagħmel ġewwa l-Afrika. Nitolbu wkoll iżiskuti għal ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk li jeħtieġu t-talb tagħna żiskuti, persuni li għaddejjin xi mument mudlam tal-ħajja, xi mart mentali, depressjoni, jew mumenti u xekk li fihom aħna l-kol nafu l-kol ngħaddu minnhom li nħossuna forsi ttentati li naqtaw qalbna biex l-ewwel nett nikbru dejjem fil-fidi tagħna hekk inħossuna li Alla huwa viċin tagħna ma jitlaqniex u biex insibu s-sapport u l-imħabba tal-komunità nisranija. Hemmhekk nuru l-aħna nsara veri jeżuħutej li nintebħu u nsostnu ngħinu u nħobbu lil ħutna li jkunu għaddejjin mument qiebes fil-ħajja. Fiskiet nofru t-talba tagħna lil mulej. Mulej Alla li tista' kollox, bil-ferħ kollu ta' qalbna, infaħruka li xtajt lill-Knisja tiegħek fidi safja u qawwija sal-aħħar biex tista' dejjem teleb it-tiġrib kollu tal-ħżiena bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħejr li sejrin noffru lill-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Martri San Ġorġ biex naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna u narfu dejjem inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, narfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Ġorġ bħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalejk bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati, ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ħutna kollha il-mejtin tal-familji Żammejt u ta' Bone. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ġorġ Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu
ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem fil-kien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja inna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għaltina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu u inti tajti l-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Taħt is-saqaf tiegħek żdejt kelma waħda u ruħi tkun fih. Il-ġisem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Id-dem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen.
Ejjew ngħidulu grazzi lil Mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkaristija nqummu bil-wieqfa llum il-ħames ngħidu bil-qalb ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu waħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejn ismani fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek mill-għadu ħażejn ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġlu l-qaddis intijek nfaħrek għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu tqarbilna Mulej bid-don tiegħek tas-sema kollna ferħana fit-tifkira ta' San George Martri u bl-ikla mqazza li għamilna xandarna l-mewt ta' ibnek għamil nissieħbu miegħu fil-qawmien u l-glorja mal-qaddisin martri tiegħek bi Kristu siedna. Ngħidu tlieta f'Marijiet fġieħ it-tlet ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nofruhom Eżis Ħuti biex aħna li qegħdin niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet nħallu l-fidi fil-qawmien tal-Mulej taħdem fina u permezz tagħna biex tasal fid-dinja u x'jekk tasal fil-postijiet tax-xogħol, fil-familji tagħna mal-ħbieb tagħna kull fejn inkunu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, il-Mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.